Fl-aħħar 24 siegħa żewġ persuni f'pajjiżna mietu waqt li kienu pożittivi għal COVID-19. Bekk in-numru ta' vittmi żdied għal 679. Bejn it-3 u l-4 nstabu 297 każ ġdid ta' COVID-19 fil-waqt li fiqu 785 persuna oħra biex bekk in-numru ta' każijiet attivi naqas għal 6244. Dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija f'Malta, l-Gvern qed jibqa' jażel ma jpubblikax dettalji ta' kemm hawn persuni bil-virus fl-isptarijiet tagħna, għalkemm statistika pubblikata mill-ECDC tpoġġi l-pajjiżna bħala l-aktar pajjiż fl-Ewropa li għandu persuni bil-COVID-19 fl-isptarijiet. Dan meta l-istatistika tal-ECDC turi li sal-10 ta' April pajjiżna kellu 24 pazjent għal kull 100,000 persuna. Intant, fl-aħħar sigħat tħabbar l-Awtorità tal-Mediċini approvat 5,000 kits tal-COVID li huma mezz kif wieħed jagħmel test waħdu d-dar. Dawn il-kits jistgħu jinxtraw mill-ispiżeri.